Sinjuri, merħba fil-pjazza Ewlenija ta' Ħalaxaq għal dan il-Marċ tal-Ħamis fl-okkażjoni tal-festa ċelebrata f'Ħalaxaq għad unuri l-kbir Patriarka San Giuseppe. Din is-sena hija sena speċjali għas-soċjetà tagħna fejn il-Kummissjoni Armar fih dan l-aqda mużikali San Giuseppe qed tiċċelebra l-25 sena anniversarju minn meta ġiet imwaqfa lura l-1993. Dak iż-żmien qatt żgħażagħ Giuseppini li kienu joħdu ħsieb l-armar tal-festa kienu proponew li jingħaqdu f'forma ta' kumitat biex ikunu aktar organizzati u jkunu jistgħu jħejju l-isbaħ armar tal-festa tant għażiża għalina l-akbar festa tagħna lax-għin, il-festa ta' San Giuseppe. Fl-1993 itqajna grupp ta' żgħażagħ Giuseppini biex naqdu l-ewwel kummissjoni armar fir-raħal tagħna. Konna kallimna s-segretarju dak iż-żmien, is-Sur Mario De Mek u kien laqgħa tal-batana. U talabna li ħajjajna finanzjarjament. Wara Mario De Mek kien ħadna anta San Domingo tal-Birgu biex juruna x-xogħol li kellna nagħmlu. Konna kellimna wkoll il-ħajja ta' Giuseppini, Leli Pula u lil Joseph Pula għall-sfumar u l-pittura. Ta' min wieħed jirrimarka li dawn iż-żgħażagħ ma ridux jibdew mill-bidu iżda komplew jibnu fuq dak li ħallhom mis-sirjietna fejn il-Giuseppini għaxqin dejjem kellhom għall-album l-armar tal-festa. Xhieda ta' dan Għal-ġmil ta' armar rik u uniku li jintrama fil-pjazza Ewlenija, xogħol li mallem diżinjaturu statwarju Abraham Gatt. Fost l-armar rik u imprezzabbli li għandna, hemm it-trofejiet il-kbar tal-pjazza li huma uniċi f'Malta u li saru fl-1905, kif ukoll il-pedestal tas-Sagra Familja li jiddomina nofs l-istess pjazza u sar fl-1906 u ġew maħduma mill-iskultur Bravo Bormlis Abraham Gatt. Il-pedestal tas-Sagra Familja li jintrama fiċ-ċentru tal-pjazza huwa xogħol iffirmat tal-1905, ix-xogħol ta' trofewijiet huwa ffirmat fl-1906. Tajjeb insemmu li s-soċjetà tagħna toss bozza kbira ħafna dawn ix-xogħlijiet. U għandha wkoll kopja ta' dawn id-diżinji oriġinali li huma lejra ta' ħafna li kienu saru f'dik l-epoka. Daw l-aħħar 25 sena din il-kummissjoni għamlet bidliet kbar f'dak li huwa armar fil-festa tagħna. Fosthom fil-pjazza Ewlenija tar-Raħal u fit-toroq prinċipali li jwaslu ġa l-istess pjazza. Fost il-proġett li saru kien hemm il-pavaljuni l-kbar tal-pjazza bil-pittura li tista' tgħid li huma uniċi fir-raħal tagħna. Saru diversi settijiet ta' bandalori bil-pittura u s-sapraporti. Saru bandalori u bnadar għat trofejiet kien kbar kif ukoll żgħar. Saru statwi ġodda kif ukoll ġew restawrati statwi oħra antiki. Sar xogħol kbir fuq restaw induratura u rħammar miġdiet tal-kanulli u l-pedestalli kollha. Fil-maħżen tal-armar tagħna insibu irħama li turi lill-maħżen ilu jintuża mill-bidu tas-seklu 20. Din l-irħama kienet strumentali ferm biex il-każin tagħna kiseb it-titlu definittiv ta' din il-proprjetà fis-sebgħinijiet, meta l-kumitat b'mod għaqli ssielet kemm felaħ u rebaħ b'sentenza mill-qorti dan l-istess maħżen li minn dejjem kien il-proprjetà tas-soċjetà tagħna. Proġett ieħor kien fis-sena 2007 meta uffiċjalment ġie inawgurat il-bini l-ġdid tal-maħżen tal-armar li huwa proprjetà tagħna. Li ma għanna għalfejn ħalsu ebda kirjiet għalih. Fl-ewwel snin tagħha, il-Kummissjoni Armar bdiet tfassal proġetti ġodda. L-ewwel proġett kbir li ħadet f'idea kien set ta' 10 bandalori bil-pittura għaltri Santa Marija wara l-Knisja, kif ukoll 6 pavaljuni għal magħhom. Jien kont ħadt ruħi ġismi għal dan ix-xogħol u minn għad 8 bandalori bil-pittura għal wara l-Knisja. Is-sena ta' wara ħassejna li kellna nagħmlu ġiex bandalori oħra. U setta 6 pavaljoni għall-istess triq bil-pittura. Kif tistgħu taraw, tul dawn il-25 sena ma ħarsix lura sar kambjament kbir fl-armar tal-festa tagħna. Bdew jiġu armati t-toroq kollha ta' Ħalaxaq. Sar sforz qawwi u għall-ewwel darba intramat il-bypass ta' Ħalaxaq bil-liedna u l-fustuni minn tarf sa tarf. Kien proġett li jeħtieġ ħafna xogħol iżda bid-determinazzjoni u l-ħila li wrew dawn iż-żgħażagħ ta' din il-kummissjoni. Dan il-proġett ġi komplut f'sena waħda biss u din it-triq baqgħet tintrama kull sena hekk kif jixraq fil-festa tagħna. Ma
Matul dawn 23 sena li nikkupa l-karega ta' kaxxier f'ħdan din il-kummissjoni sar kambjament kbir kemm fit-toroq kif ukoll fil-pjazzi tar-raħal tagħna. Flimkien ma' sħabi ta' din il-kummissjoni dejjem imxejna baqal biex proġett wara proġett wasanna fejn wasanna raħal armat minn tarf sa tarf. Dan ma ngħidux aħna biss imma jgħiduh ukoll dawk id-dilettanti kollha li jiġu jżuru l-festa tagħna. Kien żmien fejn in-nukleju ta' Żgħażagħ beda dejjem jiżdied u qajjem entużjażmu ġdid fil-każin. Wara dan kollu, il-Kummissjoni Armar daħlet għal proġetti akbar u aktar ambizzjużi. Ġiet ordnata l-istatwa ġdida tal-ħolma ta' San Giuseppe, l-insibu wara l-Knisja flimkien mal-pedestal maestus tagħha. Dan ix-xogħol ġie apprezzat ħafna. Fejn anke ġi klassifikat fit-tieni post għall-premju ġieħ l-artiġanat Malti li ma' onur jinżamm bozza fis-soċjetà tagħna. Proġett kbir ieħor kien fis-sena 2006 meta l-Kummissjoni tal-Armar l-ewwel darba żlet il-pedestal il-kbir tal-ħolma li jintrama wara l-Knisja u li bih konna klassifikajna u ġejna fit-tieni post ġieħ il-premju tal-artiġanat Malti. Wara li sar dan ix-xogħol lussus fl-2005. Ittieħdet id-deċiżjoni li jsiru miġdid l-istatwi kollha tal-profeti tal-pjazza flimkien mal-anġli tat-trofejiet. Waqt li kien għaddej dan ix-xogħol fuq l-istatwi nibet il-ħsieb tal-proġett il-kbir tal-pjazza tagħna fejn ġie deċiż li flimkien mal-istatwi jinbidel ukoll id-drab kollu u nirrestawraw ukoll l-injam kollu tal-pjazza. Ix-xogħol sar kollu biħsieb u bi preċiżjoni liema bħala fejn il-ħsieb kien li din il-pjazza tkun waħda mill-isbaħ pjazzes f'pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam mar-mar tal-festi. Biex tkun tista' tagħmel dawn il-proġetti kbar jirrikjedu ħafna flus, imma l-grazzja ta' San Giuseppe dejjem wasanna u m'għandna ebda dejn. Il-Kummissjoni Armar qatt ma kellha ndiema mix-xogħol li sar iżda dejjem żammejna saqajna mal-art kienu x'kienu ċ-ċirkostanzi. Il-ħidma komplit bil-bandalori ta' trofejiet tal-pjazza. Saru l-bandalori bil-pittura ta' żewġ papiet Papa Piju 12 u Papa Piju 9, żewġ papiet huma marbuta mal-patrun tagħna San Giuseppe għal u dan il-proġett ta' drab fil-pjazza u l-pavaljuni majestużi kollha pittura li nsibu fil-ħames daħliet tal-pjazza tagħna. U l-għedin insemmu ix-xogħol ta' drab ma nistgħux ma ngħidux grazzi kbira lill-ħajjata kollha tagħna għax-xogħol kollu li jagħmlu u li għadhom qegħdin jagħmlu volontarjament. Fl-istess waqt sar ukoll xogħol fuq il-pilandri ġodda li komplew ta' dera aktar rikka u isbaħ lil din il-pjazza. Tajjeb insemmu wkoll il-biċċa xogħol kbira li saret bil-ġmiel ta' ħamar fuq l-injam kollu tal-pjazza, kollu maħdum mill-Giuseppini għaxqin. Ix-xogħol fuq l-armar sar darba u sar tajjeb, fejn żammejna kollox unit u f'armonija sħiħa. Ix-xogħol baqa' għaddej. Il-flus komplew jinġabru u għamilna ġmiel ta' bandalori bil-pittura. Dawn ġew ikkumplementati pavaljuni li ta' dera totalment ġdida li triq ta' wara l-Knisja li nkunu nistgħu narawha hekk bl-isbaħ libsa fil-festa tagħna biss. Preżentament għaddej ix-xogħol tal-Anġli l-ġodda flimkien ma' pedestalli għal wara l-Knisja. Inħadmet ukoll miġdid l-istatwa ta' Papa Piju 9 li ddikjara lil San Giuseppe bħala patrun tal-Knisja Universali. Sar xogħol ieħor ta' pavaljuni u bandalori fit-toroq kollha li jagħtu għall-pjazza Ewlenija. Kif qegħdin taraw u tisimgħu, xogħol sar u sar ħafna. U għalhekk ma nistgħux ma nirringrazzjawx lill-għaxqin kollha b'mod partikolari il-familji Giuseppini li kontribwew b'mod finanzjarju biex dawn il-proġetti setgħu isiru. Biex niffinanzjaw dawn l-ispejjeż kbar nagħmlu diversi attivitajiet matul is-sena. Fix-xahar ta' Settembru ssir ġabra mar-raħal kollu fejn sena wara sena dejjem tkun suċċess. Dan grazzi għall-partitarji Giuseppini u għall-benefatturi kollha. Waqt li kienet isir dan l-armar kollu kienet għaddejja ħidma kbira ġewwa l-maħżen tal-armar 19 ta' Marzu fejn tajjeb infakru li dan il-maħżen twaqqa' u reġa' nbena mixdid. Kien proġett kbir li iżda ma' fetwa xejn l-armar tal-festa fejn il-proġetti komplu għaddejjin. Llum il-ġurnata il-maħżen ikun miftuħ is-sena kollha fejn il-membri jiltaqgħu u jaħdmu bris il-festa tant għażiża tagħna. Għalhekk illum f'din is-sena tant speċjali felu il-25 sena minn meta twaqfet l-ewwel Kummissjoni Armar f'ħalaxa qegħdin nitfgħu ħarsietna l-quddiem
Un-imbarkaw fuq aktar proġetti kbar u aktar ambizzjużi li żgur se jinżlu tajjeb mal-partitarji Giuseppini. Din il-kummissjoni verrament tista' tgħid li hija l-uniku kummissjoni tal-arma ġewwa ħallaxa li tarma r-raħal kollu minn tarf sa tarf dawk li huma pedestalli, statwi, bandalori, pavaljuni u kull xorta ta' arma ieħor li sebaħ din l-ikbar festa tal-għaxqin. Mhux taf xejn li jiena u sħabi kburin li nagħmlu parti minn din l-ewwel l-aqwa u l-ikbar kummissjoni tal-arma li hawn ġewwa ħallaxa. Nixtieq nirringrazzja dawk kollha li matul dawn 25 sena kienu parti minn din il-kummissjoni u li ħodt minnhom għadhom hemm sal-lum. Fl-aħħar nixtieq nirringrazzja li sħabi kollha din il-kummissjoni, lis-soċi u l-partitarji kollha Giuseppini trajnuna tagħhom. Fl-aħħar u mhux l-inqas nixtieq nirringrazzja l-Maħbub Tara San Giuseppe li ta' kull sena iżhom ħarstu fuqna. Kburin li niffurmaw parti mill-akbar soċjetà f'ħalaxa. Kburin li dejjem konna hemm bi prinċipju naħdmu għal dak li verament inħobbu. Dik l-imħabba li twildet magħna lejn il-patrun tagħna San Giuseppe. Viva l-ewwel kummissjoni armar f'ħalaxa! Viva San Giuseppe!